Bħalma ġara lejliet l-elezzjoni ġenerali tal-2008, anka din id-darba lejliet elezzjoni ġenerali oħra, il-Gvern daħħal numru ta' pulizija ġodda bħala kun tistabli. Il-ġimgħa wara nofsinhar ħadu l-ġurament tal-ħatra 95 pulizija ġodda, 92 raġel u 3 nisa, wara kors qasir ta' 4 xhur biss. Sorsi qrib il-korp tal-pulizija qalu lil One News li dan il-kors ta' 4 xhur biss kien wieħed maġġel ħafna u dan qabel nhar it-tnejn il-Parlament ikun xolt u għalhekk ċerti karigi ma jkunux jistgħu jingħataw. Dan jikkontrasta ferm dikjerazzjoni li kien għamel il-Prim Ministru Lawrence Gonzi fil-jum tal-gradwazzjoni ta' rekluti ġodda fil-pulizija f'Settembru tal-2011. Dakinhar fid-diskors tal-okkażjoni, Lawrence Gonzi qal illi l-Akkademja xprunat bidla pożittiva fit-taħriġ tar-rekluti permezz tal-programmi ta' kwalità illi toffri. Dan mod partikolari permezz tad-deċiżjoni illi ttieħdet 3 snin ilu biex jittawwal il-kors minn 3 xhur għal sena sabiex rekluti ġodda jingħataw taħriġ u tħejjija komprensiva għad-dmirijiet tal-korp. Iżda sena u 4 xhur wara dan ma kienx il-każ, e kif lejlet il-bidu ta' kampanja elettorali, il-Gvern daħħal 95 pulizija ġodda wara kors ta' 4 xhur biss. Dawn jingħaqdu ma' 69 pulizija ġodda oħra li daħlu f'Awwissu li għadda, 164 b'kollox fi żmien 5 xhur. Fl-aħħar 5 snin bħala medja sar reklutaġġ wieħed fis-sena ta' pulizija ġodda, fosthom wieħed xahar biss qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali tal-2008. Fl-2009 saħan sitra laqqas kienu daħlu pulizija ġodda. Intant, One News ħal kummenti tal-kuntistabli John Spiteri illi ġie l-ewwel fil-kors. Għadna kif ġejna b'dan il-ġurament, għadna kif ġejna vestiti b'setat u doveri. Tajjeb issa li kull wieħed u waħda minna jaqdi dawn is-setat u doveri skont il-liġi u fil-limitu awtorizzat mill-istess liġi. Raymond Joseph Azzopardi ingħata in Mark Farrugia Award għall-iktar rekluta illi ddistingwa ruħu. Hija ġurnata importanti ħafna li jiena nistennew ħafna. Kif qal il-kollega tiegħi ġejna vestiti b'doveri u dmirijiet li mhumiex daqshekk faċli. L-uniformi hija tqila, ftit ħafna responsabilità. Sa dan it-tant, fis-tqarrija il-kelliem ewlieni Laburista Sigurtà Michael Falzon qal illi l-korp tal-pulizija huwa maħkum mill-eżiġenzi politiċi u elettorali ta' Gonzi PN. Michael Falzon qal illi l-fatt li r-rekluti se joħorġu għas-servizz attiv wara li għamlu biss 4 xhur fl-Akkademja tal-Pulizija jistgħuna għaliex bħala regola dan il-kors jieħu bejn 9 xhur u sena. Fl-istess ħin, Falzon awgura kull suċċess lill-membri l-ġodda tal-korp u lill-korp kollu.